L-ebda gowlu ftit emozzjonijiet bejn Balzan u Żejtun f'logħba li minkejja l-isforz ta' żewġ naħat ftit ipproduċiet futbol sabiħ. Riżultat ġust fejn Balzan kienu xi ftit aħjar fl-ewwel taqsima, iżda Żejtun tiebu ferm fit-tieni waħda f'logħba li b'żewġ naħat spiċċaw jilagħbu Bashar Players. L-ewwel tentattiv wara 14 minuta biex xut fil-baxta jagħlu salvat b'diffikultà minn Kassar. Balzan żammew iktar il-ballun u kienu iktar attivi u fit 28 minuta frikik ta' Steve Pizzani ħabat mal-lasti. Risposta ta' Żejtun fit 32 minuta biex xut sabiħ ta' Reid imur ftit barra u minuta mill-intervall frikik ta' Dylan Agius bil-goalkeeper ta' Balzan idawwar għall-corner b'diffikultà u mill-istess corner ix-xut ta' De Barros jgħaddi ftit oli. Fl-aħħar azzjoni tal-ewwel taqsima kien Steve Pizzani li mill-viċin xeħet oli. Fil-55 minuta azzjoni perikoluża u konfuża fil-kaxxa ta' Balzan bil-goalkeeper Minto firne xilu jisalva l-periklu. Żejtun baqgħu xi ftit aħjar fit-tieni taqsima iżda 10 minuti mit-tmiem daqqa ta' ħarta għalihom meta Pereira Muniz dabbar it-tieni karta safra. Fid-90 minuta anki Balzan spiċċaw bi plejer anqas meta Kamara wkoll kien muri it-tieni karta safra. Referi Fjodor Żammit, il-plejer tal-logħba Diego Albanese ta' Żejtun Corinthians.